Malta għandha t-tieni lanqas rata ta' inflazzjoni fost il-pajjiżi kollha fiż-żona euro. Kif Settembru ta' din is-sena r-rata ta' inflazzjoni f'pajjiżna kienet ta' 7.4%. Dan skont ċifri pubblikati mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea il-Eurostat li juru kif ir-rata ta' inflazzjoni ta' pajjiżna hija 2.5% inqas mill-medja taż-żona euro u saħansitra 3.5% inqas minn dik tal-Unjoni Ewropea. Intant iċ-ċifri pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO juru li r-rata medja għal dawn l-aħħar 12 xahar kienet ta' 4.8%. Ir-rata ta' inflazzjoni f'Settembru ta' din is-sena fiż-żona euro hija ta' 9.9% filwaqt li fl-Unjoni Ewropea hija ta' 10.9%. Fl-istess żmien is-sena li għaddiet ir-rata ta' inflazzjoni fl-Unjoni Ewropea kienet ta' 3.6%, differenza ta' 7.3%. Ħarsa lejn iċ-ċifri ta' pajjiżi minn madwar iż-żona tal-Ewro u l-Unjoni Ewropea turi li l-uniku pajjiż fejn l-għoli tal-ħajja u inqas minn Malta huwa Franza. Hawnhekk ir-rata ta' inflazzjoni hija ta' 6.2%. Wara Malta mbagħad tiġi l-Finlandja b'rata ta' inflazzjoni ta' 8.4%. F'Settembru l-ogħla rata ta' għoli ta' inflazzjoni fiż-żona euro u l-Unjoni Ewropea kienet l-Estonja b'iktar minn 24%, differenza ta' iżjed minn 16% mir-rata tal-għoli tal-ħajja f'Malta. Wara l-Estonja jiġu l-Litwanja u l-Latvja li l-kol għandhom rata ta' inflazzjoni li taqbess il-21%. Minn dawn iċ-ċifri tal-Eurostat kompla jiġi konfermat kif l-isfidi internazzjonali minħabba l-gwerra fl-Ukrajna ħallew impatt qawwi fuq il-prezzijiet fosthom dawk tal-enerġija segwiti mill-prezzijiet tal-ikel, ix-xorb alkoholiku u t-tabak f'kull stat membru tal-Unjoni Ewropea. Fil-fatt l-Eurostat qal li l-ikbar fatturi għaż-żieda fir-rata tal-inflazzjoni kienu l-prezzijiet tal-enerġija. Hawnhekk kien hawn żieda ta' aktar minn 4 punt perċentwali. Isegwu mill-prezzijiet tal-ikel, ix-xorb alkoholiku u t-tabak bi 2.47 punti perċentwali. Madankollu minkejja dan fl-aħħar xhur, il-Gvern Malti żamm il-prezzijiet tal-enerġija u tal-fjuwil stabbli. Apparti li l-Gvern qed jissussidja l-prezzijiet tal-enerġija, il-Gvern qed jgħin ukoll billi jħallas għal ħażna żejt tal-qmugħ u tal-ġwies, kif ukoll ta' għajnuna lil dawk li jrabbu l-majjali. Barra minn hekk il-Gvern ta' 3 miljun euro lil-bdiewa biex jittaffa l-prezz tal-fertilizzant li jola wkoll riżultat tal-gwerra fl-Ukrajna.